Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Herġajna edin maqudin għal din l-okkazjoni. Herġajna edin maqudin għal din ir-reunjoni. Namlu lejl tajjeb flimkien waqt illi nibdlu ħafna zoni. Isna mitna u twellidna sejħila reinkarnazzjoni. Raħliflek li jekk ta' messata jmana qasbis jirna xilek tkappa. Bil-flix kun tal-vodka fidejna noħol ulek l-isbaħ stampa. Ninżaw zaqna barra kif nistaw ma nkunux vampa. Nihdu pjeċir safi l-oddu samalmu li jiexelinna l-lampa. Il-ħin tana flimkien ma skadix. Tista tajti dal-lejl maħniex. Nirrispettaw lil-xulxin għalix għanna biex nihdu bazz flimkien la destin ma tradix. Jaf nkunu qegħdin niddaru f'daqqa waħda nispiċċaw taxbiex. Nixxallu xilbit fuq l-smartphone nirrimaw bl-ikbar rispett. Tubek sigaret impejpu inqas minn pakket. Timmissu inqas minn nofsu għax għandna l-ikbar bumbet. Tu nkomplu ngawdu iva sa l-aħħar u l-aħħar net. Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Din lejla sabiħa li tintem jena marriġ Bnaqra alkaħol ġottazza wejd li kif nista ma nżiġ Li jaħna ħbib ta' veru għat ma tisma għat paċpiċ fil-vojta Xaħna nibbażjaw xudilna ritrat biex nitfaw ġo gwarniċ Bħaddem għat ma nsiru sem ħansin nejdilkom kem Illi jaħna naqra iktar middem b'intenzjoni tajba illi għat ma tintem Nirrispettaw il-xulxin għax ir-rispett obbligazzjoni Biex nibqaw bibsa l-axar sa mal-mewt kisrilna relazzjoni Laqadna ħajjin flimkien bil-flix kien miftuħin Uqdu attenti minn fejn għaddu għax it-toro imġewħin Mannix bżon ħbib oħra għax dawk jużawna mal-ħin U mannix bżon nabu nisa għax il-nisa tal-lum kollam laqtin Bek maħut iżad għal darboħra nid-diverti Wiva aħna ċerti li flimkien aħna l-ikbar esperti Bek minn ġol flix kun nerġaw inferda u iħor doppju Mux ħanodlu issa għax mux jeddin fuq xi spirtu l-opju Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Reunjoni Għanda boħra edin nibbażjaw Reunjoni Bla ma nikalmaw id-duħanna doraw Reunjoni Flix kemm imlija edin jinnataw Reunjoni L-lum annimali l-ekbar ħabib taħħom raġaw insurtaw Eddi f'dir-reunjoni jena bil-maġġinu trabok U mux kombinazzjoni jendek ma smajx kif ħilax l-irtok Ma qoddina xallek aħna ġejna maħluqin Isna nidġu minn xulxin u wisni nadu ma dejjien Għal dal-boħra ma dawit falliċi kanu l-taqa Għallin komplu fejħallejna u niblew dak li jadbaqa U għadbaqa ħafna li jenqijiet nara ġej Rinsa wasal dejna lil tajjeb ħarregej Għax ma xurxin maħbubin onesti u ġentili U le id-daħħax ma nax kull wieħed minna krudili Fertili u sensitivi li nimbidlu f'aggressivi Jimma mux għalxejn għax aħna maħniġ fal-kattivi Għax jek kunu ħbib ta' naħna ta'kom min kunu ħbib Imma b'seba mittajna xa Malta mimlija srib U kif ġaqed immakom kullħat reġa induna Mela newlu na it-tronu libsu na l-koruna